Insibu bosta kittieba Maltin li ddokumentaw il-leġendi ta' pajjiżna. Imma persuna li ħadmet qatih sabiex tippopolarizzhom u tagħmilhom aċċessibbli għal udjenzi iżgħar hija Paolo Mizzi, ġgant fl-istorja tal-pubblikazzjoni bil-Malti. Paolo Mizzi li jiġi l-papa tiegħi kien iħobb jirrakkonta. U kien iħobb jirrakkonta stejjer storiċi, ftit minnhom ikunu fittizi, ftit oħrajn fittizi li jiffintaw u oħrajn li mhumiex. Però kienu dejjem jaffaxxinaw il-leġendi Maltin u speċjalment Tawċin, dawk li iżjed kienu qribu meta kien għadu tfal. Il-papa min-naħa l-oħra ħaseb biex jippopolarizzhom. Bdejna noħorġuhom qisu daqs 20 sena ilu u b'kollox għandna 28 leġenda. L-idea tal-papa kienet li jerġa' jintroduċi dawn il-kliem għal ġenerazzjoni iżgħar biex il-kliem oriġinali Malti ma jintilifx. Dik kienet l-ewwel. U għaraf ukoll li kien hemm rikkezza ta' storja ta' history u folklore fihom, jiġifieri affarijiet li l-ġenerazzjonijiet tal-lum qed jinsew jew m'għadix ir-realtà tagħhom. Jiġifieri fejn qed nitkellmu fuq il-ħajja fl-għelieqi, il-ħajja fil-kampanja, il-problema tal-furbani li jiġu Malta u jisirquna. Dawn kienu kollha elementi li meta kienu jingħadu l-leġendi kienu parti mir-realtà tal-poplu Malti li llum inqetgħu. Allura l-papa rrid jiġborhom f'kotba żgħar, f'kotba li jistgħu jinqraw anke minn tfal żgħar għaliex għax minħabba l-numru żgħar ta' paġni u l-mod kif huma prodotti huma paġna stampa u paġna kitba, dak li jkun jista' jaqrahom f'malajr. Allura jitħeġġeġ il-fatt li inti taqra ktieb f'malajr tista' tgħid li qrajtu. Allura bla ma trid ukoll ittik laċ biex inti taqra ktieb ieħor u ktieb ieħor u ktieb ieħor. Sakemm imbagħad tibda tinduna li f'16 faċċat inti m'intix ma qarajx biżżejjed, trid kotba li huma ikbar, jiġifieri l-imħabba tal-qari trid tibda minn affarijiet żgħar u mbagħad bħal kull imħabba oħra ġifieri. Li mbagħad tikber f'ħafna paġni u tista' titraduċi ruħha ferf ukoll. Allura l-idea tiegħu kienet li jagħmel dawn il-leġendi, jiġborhom fi-16 paġna li fil-fatt huma 8. Però mhux biss jgħid l-istorja, imma jagħti ħiel tal-folklor, ta' aspetti folkloristiċi li kienu marbuta ma' dik il-xismu u wkoll jiġbor u jgħid l-isfond storiku għalfejn inkitbet dik il-leġenda f'dak iż-żmien. Ħafna minnhom ġejjin minn żmien il-kavallieri. X'kien l-isfond, għalfejn inkitbet, x'kien il-ħsieb mhux inkitbet ingħadet għax l-leġendi l-ewwel li kienu jingħadu b'mod orali. U mbagħad jipprova joħroġ it-tarima. Tajb ukoll ngħid li l-papa ħa liċenzja poetika, artistika meta ġie biex jikteb dawn il-leġendi. Mar ftit il-bogħod mit-tradizzjoni orali għax il-papa kien bniedem paċifista, ma kienx iħobb il-konfrontazzjoni, kien isib iżjed laqda mill-firda. Allura fil-leġendi ma tarax dik l-animożità bejn in-Nisrani u l-Musulman. Imma jekk xi ħadd saraq il xi ħadd Malti għax kienu ħobba, mhux għax trid jisraqa. Allura ħad il-liċenzja biex anki t-tfal ma jrabbihomx bil-mentalità li dawk mhumiex Maltin allura mhumiex parti mis-soċjetà tagħna jew m'għandhomx sentimenti bħal tagħna. Dan l-aħħar meta ftaħna l-kompjuter tal-papa sibna erba' leġendi oħra. Bħalissa qed neditjawhom u qed naraw f'liema ambitu ħajjitlu. Żgur li ħan ippubblikawhom. Hemm dubju jekk waħda minnhom hijiex leġenda jew storja qed nivverifikaw il-kontenut tagħha. Jiġifieri hemm erba' oħra ma' 28 li ġa semmejt żgur. Il-ħsieb huwa issa li kif il-papa irreveda il-leġendi
20 sena ilu, il-leġendi waslu wkoll għal-revamp tagħhom biex ikunu iktar reali għas-soċjetajiet u għar-realtajiet tat-tfal tal-lum. Ġifieri mhux se ndaħħluhom il-mobiles u x'ismu, imma l-istorja tkun miktuba b'mod iktar modern u aċċettabbli minn dak li bħalissa li kienet magħmula għall-soċjetà u għall-ġenerazzjoni li issa kibret u beda jkollha tfal tagħha. Id-direttorat tal-programmi ta' tagħlim qed jaħdem jitfit ma' Heritage Malta sabiex itella bosta sessjonijiet bl-isem ta' Il-Malti fl-Istorja. Sessjonijiet li qed jittellaw il-Mużew tal-Etnografija fil-Palazz tal-Inkwiżitur il-Birgu, bilan li l-istudenti jkollhom esperjenza unika tal-sienhom. Mela, d-Dipartiment tal-Malti fih dan direttorat għall-programmi ta' tagħlim u assessjar flimkien ma' Heritage Malta. Ftul dawn l-aħħar 4 snin konna qegħdin nofru il-programmi il-Malti fl-Istorja għall-istudenti tas-7 sena fl-iskejjel medji. L-attività il-Malti fl-Istorja hija attività li kif diġà qed hija għandha rabta diretta mas-sillabu tas-7 sena fl-iskejjel medji għal meta l-istudenti jiġu biex jagħmlu preżentazzjoni tagħhom u qed iħaddmu t-taħdid tagħhom. Il-Palazz tal-Inkwiżitur fih insibu wkoll il-Mużew tal-Etnografija u għaldaqstant dan il-mużew minnu nnifsu huwa ta' motivazzjoni intrinsika l-istudenti tagħna sabiex jitlu fl-ambjent ta' tradizzjonijiet ta' snajja u kif ukoll superstizzjonijiet fl-istorja ta' Malta. Apparti hekk, wieħed iżomm quddiem għajnejh ukoll il-fatt li jkollna studenti li tkun l-ewwel darba li qed jiġu f'dan il-Palazz tal-Inkwiżitur. U allura hekk kif jaslu fil-Palazz tal-Inkwiżitur, intuhom ftit tarif fuq il-palazz innifsu. L-ewwel attività tkun preżentazzjoni audiovisiva. F'din il-preżentazzjoni l-istudenti jingħataw tarif dwar snajjiet differenti, għodot kif ukoll materja prima illi bih kien isir l-ilbies tradizzjonali Malti. Hekk ngħidu aħna l-bies li kien ikun għall-popolin kif ukoll għal-nies tan-nobiltà. Wara li ssir il-preżentazzjoni audiovisiva, imbagħad ikun hemm ukoll attività oħra illi tkun aktar interattiva għaliex din ħadd tkun qed tissir mill-istudenti infushom. F'forma ta' logħba l-istudenti jinqasmu f'żewġ gruppi u issa jridu jkunu ilibsu huma stess il-manikkini bil-bies tradizzjonali li jkunu diġà semgħu dwaru. Ġifieri ħajkollhom numru tal-bies tradizzjonali mifrux fuq il-mejda u sta għal kull grupp illi ilibbes dak il-manikkin partikolari u jpoġġilu wkoll it-tabelli bl-ismijiet partikolari tal-kull il-bies li jkunu qegħdin ipoġġu fuq il-manikkin. Dan qed ikompli jisaħħaħ minn dak li jkunu diġà raw u semgħu fil-preżentazzjoni awdjoviżiva. It-tielet attività li konna fil-Malti fl-Istorja tkun il-ċans li ma jkollhom biex jaraw il-bies awtentiku li qed miżmum b'tant kawtjela fil-Palazz tal-Inkwiżitur. Hekk kif l-istudenti jidħlu f'din il-kamra ħajkunu qegħdin jaraw u anke jieħdu tarif mingħand il-kuratur tal-istess palazz dwar dan il-bies partikolari, kif inħadem, kif ukoll għal xi skop kellu kif kien jintuża. Ovvjament hawnhekk ikollhom ukoll iċ-ċans li jistaqsu mistoqsijiet dwar il-bies differenti minn ieħor, kif wasal fil-Palazz tal-Inkwiżitur, però l-aktar ħaġa importanti huwa li nkunu qegħdin nuru studenti kif dan il-bies qiegħed jiġi konservat fil-mużew. Ġifieri b'temperatura u wkoll li ma jkunx hemm affarijiet oħrajn naturali b'xi mod jew ieħor jaffettwaw dan il-bies li jkun wasal hawnhekk. Wara l-waqfa li huma jkollhom, l-istudenti imbagħad ikollhom ukoll iċ-ċans li jagħmlu r-rexta. Rexta li aħna adattajna mill-dokument notarili ta' żmien l-Inkwiżizzjoni fejn din ir-rexta huma jkunu diġà konxi minnu jafu dwarha sa minn qabel jiġu hawnhekk fil-Palazz tal-Inkwiżitur, tant li anke ikunu għallu r-rwol li huma ħajkunu janimaw waqt din ir-rexta. Apparti hekk wieħed irid jifhem ukoll li f'din ir-rexta, apparti l-istudenti ħajkunu qegħdin jaqraw l-iskritt marbut mal-personaġġ partikolari tagħhom se jkunu qed ukoll anke jilbsu l-bies ta' dak il-personaġġ partikolari u dak ikompli jżid fl-entużjażmu tat-tfal u fil-gost tal-attività nfisha. Wieħed irid jifhem li din l-attività hija attività kurikulari, però
tul l-attivitajiet ħankomplu naraw kif din l-attività tinbidel anke cross kurrikulari għal fatt li ħajkollhom twaqqih kemm mal-istorja kif ukoll mal-arti performattiva b'mod partikolari meta jiġu biex jagħmlu janimaw ir-reċta marbuta ma' żmien l-Inkwiżizzjoni. Din l-attività l-Malti fl-istorja ħad tkun qed toffri għarfien biżżejjed lill-istudenti biex meta jiġu biex jagħmlu l-taħdit tagħhom brabta mal-ħila tat-taħdit fil-assessjar kontinu fil-klassi, dan ikun jista' jsir b'mod komdu u anke ikollhom għarfien sħiħ ta' dak li jitkellmu dwaru. L-għadu jibda xejn il-ħsieb tagħna huwa li aħna nkomplu nagħmlu dawn l-attivitajiet mhux biss għall-istudenti tas-7 sena imma anke ta' snin oħrajn, dan dejjem f'ħidma kollaborattiva ma' Heritage Malta u ma' istituzzjonijiet oħrajn sabiex fl-aħħar mill-aħħar nkomplu insaħħu din l-attività infisha, nkomplu nilħqu l-miri u kisbiet f'sillabi mhux biss tas-7 sena ma anke f'sillabi ta' snin oħra għal ġid tal-istudenti tagħna, għal ġid tal-issi Malti li tant inħobbu u fl-aħħar mill-aħħar dak kollu li lilna jemmna Maltin. Bħalma nsibu l-music videos, insibu wkoll il-films tal-poeżija li la huma poeżiji sewwa sew u lanqas huma films. F'pajjiżna, il-films tal-poeżija ġew introdotti minn Inizjamed u jidher li dan il-ġeneru qed irabbi l-eruq fost l-udjenzi Maltin. Film tal-poeżija huwa film maħluq, normalment film qasir ħafna ta' inqas minn 5 minuti, maħluq minn poeżija. Il-films tal-poeżija għandhom xejriet differenti, imma kollox ma kollox fil-fema tiegħi film tal-poeżija għandu jagħti prominenza lill-poeżija. Imma fl-istess ħin jagħti interpretazzjoni filmika, ċinematografika tal-poeżija, interpretazzjoni viżiva. Għandek films li jimxu letteralment mal-poeżija għax il-poeżija toffri ruħa bħala bażi ħanejtek ta' narrazzjoni u kella il-qari tal-poeżija joħloq l-istruttura tal-film. U għandek films li jersqu lejn dik il-poeżija b'mod iktar liberu ma xorta il-focus biex ngħidu hekk l-għan prinċipali tibqa' jew ir-ruħ prinċipali għażajja tibqa' dik il-poeżija. Sa fl-aħħar il-belt strieħet u strieħ il-lejla jien. Jingħati li l-films tal-poeżija bdew fis-snin 20 u kienu l-artisti impressjonisti li ħadmu l-ewwel f'dan il-qasam. U mbagħad fis-snin 60 u f'nofs is-snin 60 u l-bidu tas-snin 70 il-Beat Generation, il-poeti tal-Beat Generation bħal Lawrence Ferlinghetti u Allen Ginsberg ħadmu fuq din it-tradizzjoni tal-films tal-poeżija u ħolqu uħud mill-iktar xogħlijiet interessanti. Pereżempju Lawrence Ferlinghetti kien ħoloq film tal-poeżija illi kien ispirat mill-qtil taż-żewġ aħwa Kennedy. Il-film ta' Farouk Farrokhzad li sar fis-sittinijiet, The House is Black, huwa wieħed biex ngħidu hekk forsi mill-iktar bikrin jekk nużaw il-poeżija bħala test, imma nistgħu mmorru ferm iktar lura anke għat-tletinijiet fejn għandna films li huma mogħmulin b'mod mhux biss poetiku, ma l-istruttura tagħhom tixbaħ ħafna lill-poeżija, anki fis-sens ta' rima viżwali, rima rikorrenti dak li qed tara fuq l-iskrin. Il-films tal-poeżija f'Malta naħseb li kisbu ċerta viżibilità primarjament permezz ta' żewġ proġetti. L-ewwel proġett huwa dak tal-istudenti tal-MCAST, tal-istudenti tal-film tal-MCAST, illi ispirati minn poeżija partikolari li jkunu għażlu normalment mis-sillabu tas-sekondarja tal-iskejjel tagħna, joħolqu film illi jippreżenta l-poeżija kollha, però jinterpretaw ukoll b'mod viżiv. Dan huwa proġett illi permezz tiegħu saru nistgħu ngħidu għexieren ta' films tal-poeżija. Tlajja nżulu tlajja li tħoss ma taf x'inhu fuq rasna sħab tax-xita. Il-blu għajdu fejnu. Il-viżibilità forsi iktar pubblika fis-sens ta' rappreżentazzjoni fil-pubbliku saret mill-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta organizzat minn Inizjamed illi għal ħafna snin issa ilu jippreżenta films tal-poeżija barranin u Maltin anki bisħab mal-Fondazzjoni Valletta 2018
illi jinterpretaw b'mod viżiv u ħafna drabi b'mod interessanti immens ix-xogħlijiet ta' poeti illi uħut minnhom ħallewna imma l-maġġoranza għadhom magħna u jidru fil-poeżiji, fil-films ta' poeżiji propja, ġifieri għandek Achille Mezzi, Oliver Frigieri, Victor Fenech, Maria Greganado, li jidru f'dawn il-poeżiji, f'dawn il-films illi fihom jaqraw jew jinqraw il-poeżiji tagħhom. Għall-ewwel kull ma labna onġella. Użu tal-lingwa Maltija fiċ-ċinema diġà naħseb huwa xi ħaġa li għandha sseħħ għal fatt li il-lingwa fiha nifisha toħloqlok ħsejjes, toħloqlok struttura ġdida, toħloqlok mod ta' kif tara u kif tifhem id-dinja. Issa, meta niġu mbagħad għal films tal-poeżija, toħroġ iktar żbuħija tal-lingwa wkoll għax inti qed tismagħha ġeneralment moqrija forsi b'mod aħjar jew biktar reqqa u attenzjoni għax inti qed tagħmel xogħol audiovisiv, ovvjament ħadd persuna li għal diversi reġjonijiet għandha kwalitajiet li rendu dak il-qari tal-poeżija isbaħ, imma mbagħad qed dejjem tiżżewweġ dak il-ħsejjes ukoll ma' ħsejjes oħrajn li forsi b'xi mod jirrimaw mal-ħoss tal-lingwa li jirrimaw ukoll b'mod viżiv mal-ħoss tal-lingwa. Inkella jinterpretaw b'mod ġdid il-ħoss tal-lingwa. Naħseb li l-użu tal-Malti fil-films tal-poeżija joħloq dimensjoni ġdida kemm għall-Malti, kemm għall-films tal-poeżija, kemm ukoll għax-xogħol audiovisiv. Għal-bejħ tal-gazzetti fuq Kastilja min ma jixtrix ma jeżistix. Fost il-kodba tfal, insibu diversi kategoriji speċjalizzati bħal dik ta' reluctant readers, kategorija relattivament ġdida fis-suq lokali. Imma xi jfisser sewa sew it-terminu reluctant readers u x'inhuma l-karatteristiċi ewlenin tiegħu? Reluctant readers hija frażi ovvjament ġejja mill-Ingliż, hija frażi bl-Ingliż li it-traduzzjoni appuntu literali tagħha hija għarrejja li ma tantx iħobbu jaqraw jew tisfurzhom kważi biex jaqraw. Issa, il-frażi tinkorpora affarijiet differenti. Jista' jkun reluctant readers literalment ma jħobbux jaqraw. Hemm ħafna raġunijiet għaliex tifel jew tifla ma taqbadx ktib bideo tmur taqra. Ħanibdew mill-iktar waħda ovvja. Il-television, l-internet, il-tablet, il-mobile, dawn huma kollha affarijiet attraenti ħafna li faċli iżommuk. X'tagħmel inti meta jkollok tablet f'idejk, inti tpoġġi bil-qeda fuq sofan jew fuq sirġu, tixal sewa u tħalli l-affarijiet ta' ġol computer, ta' ġol tablet, ta' television jiġu għandek. U inti sempliċiment tiblaħħom ġo fik, tibla l-mużika, l-animazzjoni, l-kuluri jgħajtu, ħsejjes. Ma jfissirx lu maħżiena, anzi hemm ħafna affarijiet interessanti fuq l-internet u fuq il-television. Imma inti l-ewwel nett qed tipproċesshom malajr ħafna, kull sekonda tiġi stampa ġdida, tipproċessa xi ħaġa ġdida, tinsa dik ta' qabelha u ġeneralment meta titfi tinsa kollox. Id-differenza fil-ktieb issa u għaliex l-ktieb huwa ta' sfida ikbar. Għax il-ktieb m'intix tpoġġi bih f'ħoġrok fuq is-sofan, tiftħu u jiġri kliem għalik. Le, totalment l-oppost anzi jiġri, inti trid tidħol fil-ktieb biex tibda tifhem u tipproċessa l-istorja tiegħu. U allura minħabba f'hekk peress li s-sfida hija ħafna ikbar, inti trid issib pożizzjoni komda, trid toqgħod tqalleb il-paġni, trid taqra bil-mod il-mod u tifhem u taqqat it-trufijiet tal-plott u tal-istorja, eċetera, eċetera. Din tista' ħġiel li tfal jaqtaw qalbhom u jmorru xi ħaġa ħafna iktar sempliċi. Imbagħad hemm reluctant readers li reluctant għal-Malti, jiġifieri ħafna tfal jew ikunu English speaking id-dar jew għal xi raġuni oħra iħossuhom komdi ħafna jaqraw bl-Ingliż u jaqraw ħafna bl-Ingliż anke bħala livell ikun jaqraw livell tal-età tagħhom, imma bil-Malti ma tantx iħobbu jaqraw. Fi żmien konna ngħidu ma ssibx il-kodba l ġata jsibu kemm iridu, imma jista' jkun għax appuntu jkunu d-dar jew l-iskola jitkellmu żjed bl-Ingliż, ikunu iżjed il-Malti jsibu ħtqil, jibżgħu minnu ma jħobbuhx, hemm ħafna raġunijiet.
Imbagħad hemm ir-reluctant readers li huma reluctant għax hemm xi tip ta' kondizzjoni jew realtà bħalma li żjed forsi magħrufin huma d-dyslexia, l-ADHD tista' teffettwa anke il-paċenzja li tpoġġi bil-qiegħda taqra, hemm ħafna realtajiet oħrajn li allura tifel jew tifla jew adult huma reluctant readers mhux għal xi tip ta' il-kelma tindika reluctant li ma jridux imma għax ibatu biex jaqraw. Il-karatteristiċi ewlenin ta' dawn il-kodba għal-qari ma jħobbux jaqraw għal-reluctant readers huma diversi. Fosthom waħda mill-iżjed li jirreferi għalha kulħadd hija l-karta. Għaliex kodba regolari ħafna stampati fuq karta bajda u hemm studji li juru li il-kuntrast qawwi bejn l-inka sewda u l-karta bajda fuq il-karta mhux b'kapriċċ appuntu min ikollu kondizzjonijiet bħal dyslexia eċetera itellifhom milli jaqraw. Dik allura inqas ma l-karta tkun tajjat, inqas ma jkun hemm kuntrast iżjed jgħinhom jaqraw. Allura issib kodba li huma maħsubin għal reluctant readers li jkollhom karta safranija. Il-font, it-tipa li tintuża. Mill-ġdid hemm f'kundizzjonijiet bħal dyslexia ittri li jistgħu ma jkunux ċari f'għajnejn min qed jipprova jaqra, allura dak li jkun ibati biex jaqra, allura hemm fonts, hemm tipi apposta li ġew studjati, pereżempju aħna fix-xogħol tagħna għal xi kodba li nippubblikaw proprju għal tfal reluctant readers, nużaw font li ġiet irriċerkata u maħluqa l-Italja wara xi 10 snin ta' riċerka fejn appuntu qabdu ittra tal-alfabet u ħolqu font, ħolqu tipa li l-inqas possibbli toħloq konfużjoni fil-qarrejja. Hemm affarijiet oħra, pereżempju dak li ngħidulu justification, kull min jikteb user word processor jaf li ħafna drabi aħna biex it-kitba tiġi pulita, nagħmlu dak ngħidu justification, jiġifieri fuq ix-xellu kull lemin jispiċċa dejjem fl-istess post il-paragrafu li jagħmlu jiġi pulit qisu kaxxa. Imma għal min ibati biex jaqra din tista' tellef għax inti qed iżjed faċli li tibda taqra linja u taqgħod tielet linja flok għat-tieni linja pereżempju għax kull imkien jispiċċa fl-istess post. Allura ħafna kodba li huma reluctant readers ma jkunux justified, jiġifieri fuq ix-xelluk ikunu jibdew fl-istess post, imma fuq il-lemin ikunu meta ħna jkun dak li ngħidulu not justified, kull linja tispiċċa differenti. Imbagħad hemm affarijiet oħrajn qed biżna ma tkellimniex fuq il-kontenut li iżjed forsi jew waħda mill-iżjed karatteristiċi importanti ta' kodba reluctant readers huwa il-kontenut. Hemm hemmhekk fejn tidħol li inti importanti jkollok awtur jew traduttur li jaf sew x'inhu jagħmel u l-kitba dak l-awtur qed iżomma tal-livell li għalih intenzjonata. Ġifieri semmejna kodba reluctant readers li huma għal tfal bħala storja għal tfal xi ftit ikbar, imma il-livell tal-qari tagħhom huwa xi ftit iżjed baxx mela l-kitba trid tirrifletti dak il-livell iżjed baxx. Il-komplessità tas-sentenza, kemm hija sentenza twila, kemm x'tip ta' kliem jintużaw. Dawn huma kollha affarijiet li trid esperti fil-qasam, awturi esperti li jkunu jafu x'inhu ma jagħmlu u jikduha apposta. Il-punti tal-punteġġatura huma aspetti importanti ħafna tal-kitba. Uħud minn dawn il-punti huma ovvji u drajna narawhom u niktbuhom. Iżda jista' jagħti l-każ li xi sinjali oħra tal-kitba jkunu inqas komuni. Forsi l-aktar żewġ aspetti bażiċi tal-punteġġatura huma l-ittri kapitali fil-bidu tas-sentenza u l-punt fl-aħħar. Iżda l-ħajja anke hawn tibda tikkomplika ruħha billi l-ittri kapitali ma jintużawx fil-ftuħ tas-sentenzi biss u l-punt fl-aħħar ġieli jintuża wkoll f'nofs sentenza. Araw kif. Xi drabi l-ittri kapitali nużawhom sabiex nimmarkaw titlu jew isem propju bħal fl-Inġinier Azzoppardi jew f'San Ġiljan. Il-punt mill-banda l-oħra jista' jurina li għandna kelma mqassra sa nofsa bħal fl-Inġinier Azzoppardi. Il-punt mhux l-uniku sinjal tal-punteġġatura li nistgħu nsibu fl-aħħar tas-sentenza. Ġieli nsibu wkoll il-puntini, jiġifieri 3 punti wara xulxin li jindikaw tlissina mhix mitmuma jew lista li tibqa' għaddejja. Xi drabi niġu bżonn is-sinjal tal-mistoqsija, magħruf ukoll bħala l-punt interrogattiv jew is-sinjal esklamattiv. Tal-ewwel jurina li s-sentenza trid tinqara b'ton ta' mistoqsija
Filwaqt li l-punt esklamattiv jurina li s-sentenza trid tinqara b'ton ta' staġib jew ta' kmand. Il-punteġġatura ma nsibuhiex biss f'ras jew f'demp is-sentenza, imma anke fin-nofs. Ngħidu aħna l-virgola li tintuża meta jkollna lista jew waqfiet qosra jew fl-indirizzi u d-dati. Iż-żewġ punti jintużaw meta jkollna dialogu sabiex nuru min qed jitkellem, jew fil-bidu tal-lista biex nuru li ġej serbut ta' ismijiet. Meta l-virgola u ż-żewġ puntini jħawdu xi waħda bejniethom imbagħad, jagħtuna l-punt u l-virgola li jimmarkaw pawża u fl-istess nifs juruna li l-argument fl-ewwel nofs tas-sentenza se jissokta fit-tieni nofs. Hemm imbagħad il-punteġġatura bis-snuk u l-linji bħas-sink qasir u l-linja mxengla. Is-sink qasir huwa ħafna aktar komuni u niltaqgħu miegħu fl-artiklu. Ngħidu aħna il-kelb iż-żgħir. F'espressjonijiet li juru kwantità. Ngħidu aħna kemm il-darba jew 11 tifel u tifla. U meta t-taqsira tar-raħal tingħat ma' isem ir-raħal. Ngħidu aħna ħażebbuċ jew ħaddingli. Il-linja mxengla min-naħa l-oħra turina li għandna għażla kif spiss jiġri meta nikdbu ittra ġenerika u nindirizzawha lil sinjur jew sinjura. Fl-aħħar nett għandna l-apostrofu, l-aċċent u l-virgoletti singli jew doppji li l-koll donhom imsielet għax iżejnu tarf xi kelma. L-apostrofu jintaraf mill-aċċent għax ikun għan-noklu u fi spazju għalih sabiex jurina li hemm mitra nieqsa. Ngħidu aħna fej biex jurina li hemm inne nieqsa. F'darba oħra biex jurina li hemm a nieqsa. U f'qata'idu biex jurina li hemm għajn moħbija. Mill-banda l-oħra l-aċċent ikun stirat u fuq vokali u jurina fejn qed jitqiegħed l-enfasi fil-pronunzja kif jiġri f'kafè, f'papà u fit-tribù. L-aċċent b'differenza l-apostrofu qatt ma nsibuh f'kelma b'sillaba waħda. Il-virgoletti doppji isimhom magħhom għax donhom apostrofu doppju u jintużaw l-aktar għal kwotazzjonijiet u jekk ikollna kwotazzjoni fi kwotazzjoni. Faċli, fuq barra nużaw il-virgoletti doppji u fuq ġewwa nużaw virgoletti singli. Araw kif. Il-bieraħ kellimt lil nanna u qalt li ejt li tfal inħobbkom għax l-aħħar li ċempilt ma stajtx naqbadhom. Hemm bosta kombinazzjonijiet oħra ta' punteġġatura u simboli li wħud minnhom huma arkaiċi, imma nittamaw li f'dawn il-ftit minuti missejna mal-punti l-aktar importanti tal-punteġġatura. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.